Nibdew mit-tfulija tiegħek. Jiena niftakrek it-temtem. Ħafna. U tista' titkellem. Illum ma tistax taqaf tajt. Illum bil-kontra. Illum bil-kontra. Sirt l-antitesi ta' dak it-tifel li niftakar jien l-iskola. Kien hemm avveniment partikolari, jiena ovvjament naf li mu li letteralment ġabek it-temtem. Ekku. Le, jiena dak iż-żmien primarja u anke sekondarja, ġifieri ma kontx kapaċi nitkellem jew wassal anke konverzazzjoni normali, ġifieri anke l-lom, biex nidilha ma. Jew nidilha ma jien għandi l-ġuħ. Kienet iddum, kont indum diversi ta' fintiħin. U dan kien kollu beda meta kont għadni żgħir. Hawnhekk kienu jirrakkantaw li biċċa ma kien hemm partit li kont għadni niftakar dak il-flashbacks ta' finti l-emmulaw. Kont kinder, kont imur skola privata. Jien kont imqareb ma kontx tifel kwieti ġifieri għadni. Ma kont naqra naħseb jiena fuq tiegħi kont umlaw naħseb it-teacher qabbestiela. Fimt, u qabdet din għalt li ismaħi. Nipo, inti għal-ġol bathroom, kien hemm it-toilets, barra mill-klassi, qabdet, ħaditni, sakritni fit-toilet, u din nesietni hemmhekk, ġifieri literalment nesietni l-iskola spiċċat. Xeta kellek? Fem kinder 3 snin, 4 snin, xi ħaġa hekk, ma niftakarx, imma niftakar żgur li jiena qiegħed fuq toilet qed nisma' sħabi tfal qed joħorġu barra mill-iskola, qed nisma' f'salt dak il-ġen, mbagħad nisma' l-kwit, xi tfal telqu mill-iskola. Niftakar il-lukkett qiegħed fl-għoli hemmhekk li kien fimt qed nibża niftaħ il-bieb biex noħroġ u dan naf li għandi l-affarijiet fil-klassi, il-basket, l-affarijiet. Umbat kienet fetħit li s-seftura li kienet għadat naddaf l-iskola u din baqat imbelħan li tara xaħat tijet għadu l-iskola meta l-vanjiet tal-u għek. Umbat minn hemmhekk ma niftakarx, umbat niftakar il-rakonti li du li jom missieri li il-ħed il-ċempet l-ommi dak iż-żmien għat l-asmat. Kena dal-episodju. U ma kienx taf. Taf kemm domt fit-toilet baby? Ma nafx, ma nikkalkula li fem li it was a good naħseb jiena hour and a half, 2 hours żgur. Wow. Għat li tiftakar spiex ta' l-lukket, tiftakar il-bib, tiftakar għalfejn ma qbadx taħtu l-lukket. Kon nibża. Għandek biża kbira ma' teacher li din inti qed tajjat miegħek u qed tgħidlek isma'. Inti bil-Malti tgħid isek isma' inti għażizt kull maw, fimt, inti f'hemmhekk tiċċaqlax ħallini bi kwieti ħalli nmexxi bil-lezzjoni. Bil-biża tiftakarha waqt li kont qiegħed hemmhekk. Fifhem, iżjed naħseb jiena di l-issue ta' helplessness li inti hemmhekk li toqgħod kwiet titobdi u ma tafx x'inhu għaddej, ġieli ma tafx se jkun l-outcome tagħha. Fimt, dik hija biża meta tkun għadek żgħir mod ieħor, fimt. Mbagħad niftakar ommi tgħidli l-isma' li rridu jżommuha bażikament milli tmur l-iskola u tkisser kull memm, fem. Titirrabi jew meta tara episodju bħal dan u hekk ma tisiru jafu l-verżjoni u hekk mbagħad ftit wara bada jħorġ il-temtim, ġifieri il-temtim li jiggrava u grava f'kemm ngħidlek spiċċa f'estrem li ma sax tikkomunika laqqas ma xi ħadd li tħossok komdu miegħu, ġifieri fimt. Biex imur jiena għand il-grocer pereżempju mhux se ngħidlu jisma' għandi bżonn bot konserva. Imur bil-karta u nipponta u dan kfelli fobja kbira li nċempel in-nies noqgħod fuq it-telefon. U il-ġenituri, ovvjament, dakinhar tal-episodju omok li qed tkisser justifiably so kull-mem. Mhux hekk. Però biżmien kif ħaduha? Efhem ma kan sabina missieri kien pjuttost nasibna relax biex ma kienx qed iħabbel. Nasibina kien preokkupat, imma ma kienx juri. Ommi kienet iva preokkupata, infatti kienet tivvinta affarijiet u tara kif ħanamlu, naftakar konna qed tibatni għand waħda Santa Venera, jew l-ħamlu, x'imkien hemmhekk. Konna nagħmlu hypnosis. Dak iż-żmien kien tħallas ma nix ċerta ħajkux 10 liri Maltin kull session, darba fil-ġimgħa u ta' parsina qiegħed fuq is-sodda hekk biex niftehmu. U toqgħod tgħidli l-affarijiet tagħmel id-diski u dan jiena bajni jien kont norqod. Fimtu mbaġġili qed tgħidli isma' mela issa tibda dan jekk huwa hekk qolli subajk tal-left u rebajk u kont ġieli noqgħod fis-sens nilgħab. Fimt ma kontx kont
Ma konx taħt ipnozi. L-lum jiddispjaċina xkon nejt miskina neffaqtila l-flus, fimt ġiri l-lommi. Imma ommi provat. Inti kont tilab għax kont tuħu pjaċir tilab, jew għax kont tħossok obbligat li tkompli magħha. Inkompli, eżatti, ħossni obbligat li nkompli magħha, fimt, tipo ismajna marriċ li niftakar ommi kiet tissallab biex ovvjament tħallas għal din it-terapija. Imma, it was a waste of time. Mbatt nasib jina għatet qalba, tipo isma, this is what Graham is, tipo, let's try and deal with it, fimt?